Frott ftehim li ġie ffirmat it-tlieta bejn l-Anzjanità Attiva u 8 konsilli lokali ġew mħabbra kollaborazzjonijiet favur persuni bil-kundizzjoni tad-dimensja u li jgħixu fil-komunitajiet madwar pajjiżna. B'hekk qed tiġi implementata proposta oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista li toffri taħriġ speċjalizzat lill-ewwel persuni li jistgħu jiġu f'kuntatt ma' persuni bid-dimensja. Il-kunsilli lokali li se jipparteċipaw f'dawn il-kollaborazzjonijiet huma dawk ta' Ħalkirkop, Bormla, Pembroke, Ħaddingli, Għajnsielem, Iż-Żejtun, Il-Mosta u Ħażabbuġ. Permezz ta' dawn l-inizjattivi fost oħrajn se jkun hemm impensa biex jiżdied l-għarfien dwar din il-kundizzjoni billi jitwettqu sensiela ta' taħdidiet li se jkunu miftuħa għal komunitajiet lokali. Taħdidiet b'għarfien saħansitra mingħand professjonisti li jaħdmu fil-qasam tad-dimensja. B'hekk il-komunitajiet ikunu jistgħu jifhmu jirrispettaw aħjar lil persuni bil-kundizzjoni tad-dimensja filwaqt li jagħmlu minn kollox biex dawn il-persuni jgħixu bl-aħjar mod. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Bella sostna l-importanza ta' dawn il-kollaborazzjonijiet e kif aċċenna studji li wrew li ħafna nies li jgħixu bid-dimensja jħossuhom waħedhom u iżolati b'aktar minn wieħed minn kull 4 anzjani jgħidu li jħossuhom maqtugħajn ukoll mis-soċjetà. L-anzjani, speċjalment anzjani vulnerabbli, anzjani li jbatu bid-demenzja. Biex dawn l-anzjani jistgħu jgħixu ħajja b'dinjetà, il-kunsilli lokali għandhom rwol mhux importanti, rwol kruċjali. Għax ħanerġa' ngħid, il-kunsill lokali huwa l-interface bejn il-gvern u ċ-ċittadin. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli ukoll faħret din l-inizjattiva. Il-kunsilli lokali huma l-ewwel spalla għar-residenti tagħhom anke fejn jidħlu anzjani dan il-ftehim se jkun qed jgħin bisħieħ lir-residenti sabiex jagħtu l-ewwel għajnuna huma wkoll lil ġar jew ġara tagħhom. Dawn is-sessjonijiet ta' informazzjoni se jkunu miftuħa għall pubbliku u anke s-sidien tal-ħwienet fil-lokalitajiet u se jkunu mingħajr ħlas.